Dokumenti pubblikati fl-aħħar mill-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia juru li ftit inqas minn xahar qabel maħal Ministeru ta' Mare Luis Colero Preca Michael Farrugia laqa f'Kastilja lil Jorgen Fenech, l-imprenditur akkużat bħala kompliċi fl-assassinju ta' Caruana Galizia. Informazzjoni ġdida li ġiet żvelata tindika li fl-istess ġurnata ta' din il-famuża laqa Michael Farrugia bat itra lil kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar fejn tal-ordni biex l-imrieħel ikun konsidrat bħala żona adatta għal binjoli. Sitt xhur wara, il-kumpanija ta' Jorgen Fenech kienet tefet applikazzjoni għal permess. Din l-ittra ġiet ippubblikata aktar kmieni din il-ġimgħa mill-ġurnal Times of Malta fejn sar magħruf illi Farrugia informa lill-kap eżekuttiv illi l-imrieħel għandu jiġi kkunsidrat bħala żona ideali għal bini oli. Michael Farrugia ċaħat ma' Times illi qatt iltaqa' ma' Jorgen Fenech madankollu meta ħareġ fil-beraħ illi l-laqa miegħu f'Kastilja verament saret huwa dawar l-istorja u sostna li qatt ma ddiskuta miegħu il-proġett tal-imrieħel. Id-dokumenti juraw li fil-5 ta' Marzu Michael Farrugia ltaqa' ma' Jorgen Fenech u fi żmien ġimagħtejn l-imrieħel żdied fil-lista ta' żoni fejn jista' jsir bini oli mingħajr problema. Id-diskussjonijiet dwar iż-żoni l-oħra ta' għaddejjin 6 xhur iżda l-imrieħel iddaħlet mill-ewwel fil-policy illi kienet approvata. Il-permess għal proġett kien approvat f'Awwissu 2016. Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista David Take sostna li l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Michael Farrugia għandhom jagħtu spjegazzjoni dwar din id-deċiżjoni fuq bdil fil-policy għal bini oli fl-imrieħel. Dokumenti żvelati mill-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia uraw illi Jorgen Fenech kellu tal-inqas 26 laqa fil-Berġa ta' Kastilja bejn is-16 ta' Ottubru 2013 u l-24 ta' Marzu 2017.